Il-Ministru Konrad Mizzi spiċċa kellu jikkonferma li bħalissa għaddejjin in-negozjati dwar id-deal tal-Korintja. Negozjati li kif żvelat il-Gazzetta l-Mument 15 ilu qed isiru bil-moħħbi ta' kulħadd. Jidher li l-Grupp Korintja qabel mal-parti l-kbira tal-parametri ġodda li l-Gvern Soċjalista ippreżentalhom. Madankollu dak li se jkun ittrattat fil-futur jiddependi fuq ir-riżultat tal-proċess ta' valutazzjoni ġdida għall-art fil-Bajja ta' San Ġorġ. Il-valutazzjoni li qed issir tinvolvi l-proċess li ħadd ma jaf kif qed isir u meta se jkun lest. Dan kien ikkonfermat mill-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi stess f'kumment ma' The Malta Independent. Dan jikkonferma dak li kienet żvelat il-Gazzetta l-Mument li negozjati bejn il-Ministru Konrad Mizzi u l-Grupp Korintja qed isiru bl-aktar mod sigriet sabiex ħadd ma jorħoġ inaffar dan il-ftehim li qed jinħema. Il-Ministru Konrad Mizzi se jagħti lill-Grupp Korintja art pubblika f'San Ġiljan biex minflok lukanda ta' 5 tilel jibnu tori ta' appartamenti lussużi li kapaċi jġibu mal-1 biljun euro. Wara pressjoni li kienet saret min-naħa tal-Oppożizzjoni, il-Gvern kellu jbiddel il-ftehim inizjali mal-Grupp Korintja. L-Oppożizzjoni kienet oġġezzjonat bil-qawwa kollha għal dan il-ftehim u saħansitra kienet iddeskrivitu bħala wieħed oxxen. Tkellmu wkoll b'mod mill-aktar voċiforu anke unions, kunsilli lokali u għaqdiet ambjentali f'kundanna assoluta għal manuvri ta' Konrad Mizzi. Mistoqsi minn The Malta Independent dwar fiex waslu dawn in-negozjati, il-Ministru Mizzi spiċċa kellu jammetti wara li nkixef li l-Gvern iltaqa' mal-Grupp Korintja sabiex jiddiskutu parametri ġodda. Iżda ma qalx fih dan id-deal u meta se jkun lest.